Illejla programm speċjali mill-Gżira Ewġija, propju mill-Knisja ta' Sant'Ugustin fir-Rabat. Ser nitkellmu ma' l-Eminenza Monsinjur Mario Grech, ftit tal-jiem wara li ġie kreat bħala kardinal. It-tielet wieħed Malti u l-ewwel wieħed mill-Gżira Ewġija. Lejla ser niltaqgħu ma' dawk viċin tiegħu x'jaħsbu dwaru dawk li ilhom jafuh għal snin twal u x'inhi l-opinjoni tiegħu dwar suġġetti kurrenti. Illejla edizzjoni speċjali tal-programm Popolin. Lejla tajba u nilqawkom għal edizzjoni speċjali tal-programm Popolin. Illum il-programm Popolin mill-Gżira Ewġija fejn propju ninsabu f'din il-Knisja sabiħa, l-Knisja ta' Sant'Ugustin fir-Rabat Għawdex, fejn se nkunu qegħdin nitkellmu ma' l-Eminenza Monsinjur Mario Grech, se nkunu qegħdin nitkellmu dwar il-ħatriet riċenti tiegħu anke l-irwolijiet il-ġodda tiegħu mill-Gżira Ewġija mill-post fejn għex għal dawn is-snin għex ħajtu, iżda mhux biss għex iżda għal numru ta' snin ukoll mexxa b'mod spiritwali lil din il-gżira u lin-niesa. Lejla tajba. Lilek ukoll. Grazzi l-ewwel nett li lqajt l-istedina tagħna, pjaċir għalina illi f'dawn il-mumenti speċjali għalik stajna nsegwu bħal komplement tal-poplu kollu dak illi għaddejt minnu fl-aħħar jiem partikolarment anka żewġ sibtijiet ilu u allura ovvjament kien l-irwol tagħna wkoll li anke nitkellmu miegħek dwar din l-esperjenza u anke nxandru ma' segwaċi il-ħsibijiet tiegħek f'dan ir-rigward u anke lil hinn għaliex l-irwol li issa ser ikollok huwa irwol importanti mhux biss fih dan il-Knisja lokali imma ċertament f'kuntest aktar internazzjonali. Maħtur bħala Segretarju Ġenerali ta' Sinodu, aktar tard imbagħad ukoll anke bħala kardinal. X'fissru dawn il-ħatriet għalik? Jien naħseb li l-iktar impenn ministeru li fih il-pejs huwa proprju dak li tani sena ilu il-Papa Franġisku meta sejjaħ li biex inkun Segretarju Ġenerali tas-Sinodu tal-Isfijiet. Is-Sinodu tal-Isfijiet relattivament huwa esperjenza ġdida għaliex għandu ftit iktar minn 50 sena wara li spiċċa il-Konċilju Vatikan it-tieni u il-Papa ta' dak iż-żmien xtaq li l-esperjenza sabiħa tal-Konċilju tibqa' ħajja. Naturalment mhux tant possibbli li isejjaħ l-isqfijiet tad-dinja kollha u allura reġgħu taw il-ħajja lil din l-esperjenza tas-Sinodu tal-Isfijiet fejn jinġabru isqfijiet mid-dinja kollha prattikament kull 3 snin u jiddiskutu flimkien tema li jindikalna il-Papa. U allura hemmhekk hemm l-iżvilupp tal-ħajja tal-Knisja sew mill-aspett dottrinali u anke mill-aspett pastorali. Persuna minn Malta, minn Għawdex, illi jirnexxilha timxi daqstant il-qudiem fl-istrutturi tal-Knisja b'mod internazzjonali. Il-Papa Franġisku, kif ikun sema b'Mario Grech? Ma nafx. Però li nafu li din hija l-esperjenza tal-Knisja. Il-Knisja mhijiex il-kampnar tal-Knisja tal-parroċċa, lanqas il-konfini tad-djoċesi, imma aħna nagħmlu esperjenza tal-Knisja universali. U naħseb din is-sejħa li għamilli il-Papa tikkonferma illi kull nisrani tajjeb u fejn hu għandu sem fil-ħajja tal-Knisja universali. U allura din id-darba. Isir xi tip ta' lobbying, ikun hemm xi tip ta' kuntatt, xi relazzjonijiet li jinbnew ġifieri b'xi mod jew ieħor. Int bħala individwu b'xi mod ikun sar jaf bik u jkun ikkomunika miegħek tul is-snin. Ħanejlek din il-kwissi tal-lobbying iġġib li tbissima għax ġieli smajta u nassigurak li minn dan m'hemm xejn tajjeb jiġifieri. Nifhem id-domanda għaliex prattikament fid-dinja il-bniedem hekk hemm xejn. Imma għalmenu fil-każ tiegħi nassigurak li ma kienx hemm. Li l-Papa kien jafni, iva, jiġifieri il-Papa Franġisku sirt għamilt konoxxenza tiegħu fis-sinodi dwar il-familja. Żewġ sinodi iċċelebrati f'temp ta' sena.
naħseb hemmhekk li sar jafni għax imbagħad anke meta konna niltaqgħu għal xi laqgħat oħra tinduna mill-body language illi jafek. Imma oltre hekk jiġifieri meta ġietni it-telefonata sorpriż għal kollox biex jgħidli isma' nixtieq inkellmek hekk qalli. Kont qiegħed Lourdes mal-familja u all right. Ngħidlek issew tant ma kontx nistenni. Jkun hu nnifsu li ċempillek? ċempilli s-segretarju qalli l-isqof Grek qalli hawn il-papa ħajkellmek u jien poġġejt fl-art fuq bankina għax ġifieri ħassejt id-dinja nieżla fuqi tajjeb. Jien qatt ma kien ċempilli kont nisma' li l-papa jċempel imma qatt ma kelli dak il-kuntatt. Ija u tkellemna naturalment naħseb hu ħass li jiena kont daqsxejn eċċitat u qalli m'hemm xejn ħażin ta' ġifieri serraħ rasek. Qalli però nixtieq inkellmek, għatlu x'intajdli niġi, għatlu jiena llum għada niżel Malta, għatlu qalli mena niltaqgħu it-tnejn jew it-tlieta. U hekk beda il-rapport ta' ħidma flimkien ma' Franġisku. Nsegwu siltiet mill-ċeremonja tal-kreazzjoni tiegħek bħala kardinal flimkien ma' kardinali oħrajn. Naraw dawn il-momenti speċjali minn ftit tal-jimien. Is-Sibt, 28 ta' Novembru. Ċeremonja storika l-Gżejjer Maltin u għall-Knisja fi Xtutna. Mat-tokki tal-4 ta' wara nofsinhar bejn l-4 ħitan tal-Bażilika ta' San Pietru f'Ruma inħattru 13 il-kardinal ġdid, fosthom il-Kardinal Awċi l-Isqof Mario Grek. Fi kliem ieħor il-Kardinal Grek inħatar bħala membru tal-Kulleġġ tal-Kardinali u għalhekk sar fost l-eqreb kollaboraturi tal-Papa. Minħabba ċirkostanzi bla preċedent li ninsabu fihom, iċ-ċerimonja kienet pjuttost differenti mis-soltu u limitata għal ftit persuni biss. Fost l-oħrajn minħabba restrizzjonijiet fuq l-ivvjaġġar, 2 mit-13 il-kardinal li nħattru lanqas setgħu ikunu preżenti. L-andament taċ-ċerimonja iżda baqa' tal-ikwali, konformi man-norma. Matula il-kardinali eletti ħadu l-ġurament ta' lealtà u obbedjenza lejn il-mexxejja tal-Knisja. Dakinhar il-kardinali eletti ħadu wkoll il-berettin l-aħmar, iċ-ċurkett tal-kardinali u nataw it-titlu ta' dik il-Knisja li huma jistħoq li jkunu patruni tagħha. Lill-Kardinal Grek, il-Papa Franġisku taħ il-ħidma pastorali fil-Bażilika dedikata lil San Cosma u Damjan li tinsab tefa' ta' ġebla bogħod mill-Kolossew. F'diskors tal-okkażjoni fisem il-kardinali l-ġodda fost l-oħrajn, il-Kardinal Grek lissen għadz ta' riflessjonijiet dwar ir-realtajiet tal-Knisja. Il-Kardinal Grek sar it-tielet kardinal Malti fl-istorja tal-Knisja fi Xtutna u l-ewwel wieħed minn Għawdex. Minn dawn l-esperjenzi sbieħ, wieħed jistaqsi x'inhu allura l-irwol ta' kardinal? X'inhu xogħolok bħala kardinal? Jien naħseb għad nirrid nitgħallem, ġifieri. Hemm poeta Spanjol jgħid illi it-triq issir tafa inti u miexej. Tajjeb, u naħseb illi dan il-prinċipju jgħod anke fil-ħajja tiegħi llum. Ġifieri jien u immitt il-passi tiegħi irrid nitgħallem xi fisser din ir-responsabilità ġdida. Ħanaqra lek kelmtejn li għad fil-2014 fis-Sinod tal-Isfiet, għandok ftit lura. Nifhmu li l-familja llum tinkludi ulied b'orjentazzjoni omosessuali u l-familja llum hija anke wkoll dik tar-raġel u l-mara divorzjati li qed jgħixu fit-tieni relazzjoni. Dan il-ħsieb tiegħek mhux ħanajdlu liberali, imma pjuttost miftuħ kif titkellem dwar il-familja u l-kuntest soċjali tal-lum il-ġurnata. Minn fejn ġej, normalment norbtu lill-Awċin bħala pjuttost konservattivi. Jien ma ngħidx konservattiv jew liberali, jiena ngħid l-abilità biex taqra is-sitwazzjoni kif inhi. Tajjeb, ġifieri altru naqra il-prinċipju u trid il kulħadd jiffittja f'dak il-kwadru. Altru taqra r-realtà kif inhi u tipprova takkumpanja lill-bniedem jew
lill-bnedmin, ħalli bil-mod il-mod jersqu lejn it-talim tal-Vanġelu. Dik id-differenza hija kwistjoni ta' ottika ta' kif tħares lejn ir-realtà. U x'ikun il-ħsieb allura f'ħdan membri oħrajn tal-Knisja li isabtu ftit saqajhom fuq suġġetti bħal dawn, isu forsi għadhom ma fetħux il-ħsieb u l-opinjoni daqstant għaliex m'hemmx messaġġ wieħed? Jien naħseb li s-sigriet u dak li jidinna l-Papa kunu Knisja li toħroġ u tiltaqa' mal-bniedem. Għax altru minn fuq l-iskrivanija, tajjeb, u altru x'in tkun minkeb ma minkeb mal-bniedem fil-ħajja ta' kuljum. Hemm differenza kbira. Nibża li mejn għadu qisu mhux miftuħ, għadu ma jafx sewwa minnu il-bniedem. Issa, dawn mhumiex suġġetti tal-anqas fl-opinjoni tiegħi ta' li taqbel jew li ma taqbilx, imma fihom ħafna ħsieb u evalwazzjoni. Semmejt pereżempju l-omosessualità, il-familja fil-kuntest anke ta' kif qed tiżviluppa llum il-ġurnata. X'in imbagħad l-opinjoni tiegħek fuq aktar dettall dwar dawn il-punti bħal ngħidu aħna pereżempju żwieġ pereżempju ta' persuni omosessuali jew nkella r-rabta ta' dawn it-tnejn. Iż-żwieġ ukoll għal dawk li r-relazzjoni tagħhom tisfaxxa fix-xejn u jippruvaw ifittxu it-tieni imħabba x'imdaqqiet anke t-tielet imħabba. Jien sibt punt żgħir ukoll li anke kien qal l-Arċisqof ta' Malta, Charles Cicluna, u lura l-2017 kien qal tgħid il-liġi dak iż-żmien b'referenza anke għal liġijiet lokali li nbidlu. Iż-żwieġ jibqa' għaqda bejn ir-raġel u l-mara, hawnhekk ovvjament kienet jagħmel preambitu għal dak li għal-vot li kien ħajgħaddi fl-2017 jidhirli fejn koppji omosessuali jistgħu jidħlu f'rabta biżwieġ ċivili, s'intendi. Ara, l-ewwel qed poġġili ħafna karni għal fuoco jgħidu t-Taljani, ġifieri id-domanda hija lowdet ħafna u biex inwieġeb. Nipprova nilbes iż-żarbun tal-popolin. Imma imbagħad inkun nagħmel dis-servizz ma nwieġebx. Imma jien nara hekk ara, aħna il-deħ tagħna li nakkumpanjaw lill-individwu, lill-bniedem fil-kumplessità tal-ħajja tiegħu, anke fil-ħajja affettiva tiegħu. Tajjeb. Issa id-dawl tagħna huwa l-Vanġelu. Tajjeb. Hija l-kelma tal-Alla. U allura lill-bniedem li jixtieq naturalment jagħmel din il-mixja għax tinsiex id-diskors tagħna japplika fil-kuntest nisrani, fil-kuntest reliġjuż. Għandu ħafna fundament uman, imma jien nagħmel sens għal min irid jagħmel diskors tal-fidej. Issa, il-Vanġelu jagħtina il-linji, jagħtina il-veritajiet x'inhuma. U nippruvaw nakkumpanjaw lill-individwu jersaq lejhom. Ma jfissirx li ħajjejx bil-qirt bil-forsi l-ħaq il-100%, hemm min jimxi 40, hemm min jimxi 60, hemm min jimxi u kulħadd skont il-pass tiegħu. Allura ktejli fuq iż-żwieġ. Għalina dan mhux biss diskors ta' fidi imma anke għandu pedament uman, iż-żwieġ huwa bejn mara u raġel. Meta ngħidu żwieġ, naturalment ma jfissirx li m'għandux ikun hemm ukoll esperjenzi oħra, imma f'ġieħ kemm hemm ejjew ir-realtà ta' żwieġ inħalluha kif inhi. Jekk illum hemm eżiġenzi ġodda, jekk il-bniedem illum għandu bżonn ta' risposti ejjew insibuhom, imma mingħajr ma inħottu dak li għandna. Fimtni kif? Ġifieri imbagħad għalina iż-żwieġ huwa sagrament, ġifieri iż-żwieġ bejn raġel u mara u sagrament, again, qegħdin nitkellmu fil-kuntest ta' purament tal-fidej. Issa dik il-koppja illi kienet miż-żewġa u ż-żwieġ tagħhom falla, allura għandhom tortu ma għandhomx, imma jekk jiġu mument fil-ħajja tagħhom illi jgħidu isma' x'għamilt ħadd żball. Allura dan m'hemmx rikonċiljazzjoni għalihom, m'hemmx futur għalihom, jekk iridu jerġgħu jibnu rapport mal-persuna ta' Ġesu Kristu, dawn ħanidhom lele indarba għamilt għażla żbaljata u inti skartat. M'hemm ħadd li jrid jimxi wara Kristu li huwa skartat. U nippruvaw ngħinuh lil dak li jkun biex jiskopri t-triq tiegħu li kulħadd għandu t-triq
personali tiegħu, x'inhi fir-relazzjoni tiegħu ma' Ġesu. Ġiri jkun hemm kritika għal fatt li l-Knisja tibdel l-opinjoni tagħha jew nkella l-messaġġ tagħha tul is-snin mhux qed nitkellem minn xahar għal ieħor imma tul perjodu ta' snin. Ġusta din il-kritika jew nkella ġust l-iżvilupp tal-opinjoni? Ħanilek hemm materja li hija Sagrosanta. tibqa' dejjem imma hemm affarijiet oħra li jinbidlu. Mela le, intik eżempju, il-kwistjoni tal-pjena tal-mewt, pereżempju. Fil-katekiżmu li ġie pubblikat l-ewwel darba riċentament kien hemm diskors dwar il-pjena tal-mewt. Dik illum tneħħiet. Tajjeb, jekk nitkellmu dwar l-iskjavitu, pereżempju, ukoll kien hemm żmien l-iskjavitu kien imbierek, illum naraw il-krua tiegħu. Imma imbagħad hemm punti fermi, punti importanti li dawk huma jibqgħu għal huma perenni, tajjeb. Il-fattu mhux ma nistgħux ngħidu isma' aħna nafu kollox. Il-Papa u din toġobna ħafna jgħid li aħna għandna il-ħsieb li għadu mhuwiex sħiħ. Ġifieri ħsieb li għadu jiżviluppa. Għaliex anki aħna fir-relazzjoni tagħna ma' Alla, f'attitudni naturalment anke ta' talb, ta' riflessjoni, rridu naraw il-kelma tiegħu xi tfisser għallum, u allura hemm dik li jgħidula l-istorja tad-domma. Ġifieri it-talim tal-Knisja jaġġorna ruħu ma' żmien, imma mhux li ngħid li it-talim inbidel. Kerċem, xi fisser għalik? Kerċem niftakar meta sir tisqof qabel mort għal-lejla ta' talb li saret ix-xewkija kellu qudiesa u żgħid l-ispess qedtilhom bit-Taljan jgħidu il-primo amore non muore mai, ġifieri l-ewwel imħabba ma tmewtx għalija l-ewwel imħabba hija lejn il-parroċċa ta' Kerċem mhux biss għaliex kont kappillan, kont saċerdot, imma trabbejt hemmhekk jiena millux kelli laqa mal-qassisin ta' Għawdex u ġew xi żewġ qassisin anzjan qedtilhom intom lili rabbejtuni tajjeb u mhux l-qassisin biss imma kien nista' triq fejn noqogħdu aħna. Aħna morna sa Kerċem u ntqajna mal-kappillan preżenti ta' Kerċem jafek ħafna u kellu kummenti sbieħ xi jgħid. Naraw. Kif middejna riġlejna fid-dar tal-kappillan ta' Kerċem bipu għadba mal-parroċċa, Dum Brian Mejlaq laqana b'dirajh miftuħa. Sibnieh ixammar il-kmiem fi skiet taqtaw b'sikkina. Ma' ġembu ritratt tal-qalbu mal-Kardinal Awċi l-Isqof Mario Grek. Lil Dun Mario kif isejjaħlu hu, Dun Mejlaq ilu jafu bħala saċerdot is-snin. Għalli li sar jafu aktar mill-qrib meta talbu biex jiġi kappillan ta' din il-parroċċa 13-il sen ilu. Mistoqsi jekk segwix il-konċistorju żewġ sibtijiet ilu u kifex il-ħatra tal-Kardinal Mario Grek, viżibbilment fis-seba' sema, Dun Mejlaq stqar li segwija mill-bidu sal-aħħar, ħerqa li ma bħala. Naħseb illi ma kien hawn ħadd minn ta' Kerċem illi ma segwiex din iċ-ċerimonja. Naħseb bħal kull membru ta' din il-parroċċa tagħna aħna nħossuna ħafna kuntenti hu illi propju dan is-saċerdot illi anki kien kappillan ta' din il-parroċċa sena waħda biss għamel veru għaliex imbagħad il-Papa dak iż-żmien kien il-Papa Benedettu sejjaħlu biex isir isqof ta' Djoċesi ta' Għawdex, imma qabel sar isqof ta' Għawdex propju kien għamel sena iservildi l-komunità bħala kappillan tagħha. Saqsejtu jekk għamilx kuntatt mal-Kardinal Grek wara ċerimonja storika bħal dik. Wara li laħaq Kardinal, tkellimt miegħu bit-telefon ukoll għaliex ċempilti xi ħadd li kien hemmhekk u qalli hawn il-Kardinal ma ġembna qalli ħajkellmek ftit. U anke tkellimna ftit dak il-ħin. Ma qalli xejn speċjalità, ma qalli kemm iħossu ferħan li din l-okkażjoni anki qajmet ċertu interess fil-poplu Malti u Awċi. Lil Dun Mejlaq staqsejtu fil-fema tiegħu għaliex jaħseb li l-Kardinal Grek li l-Papa Franġisku seraqlu qalbu tant li spiċċa għażlu bħala wieħed fost l-eqreb kollaboraturi tiegħu. L-Isqof Mario kemm meta laħaq isqof u kemm qabel
kien dak is-saċerdot li il-qalb tiegħu tħabbat mal-qalb tal-Knisja. U allura dejjem kellu fih u dejjem ammirajt fih ix-xewqa li iħobb il-Kristu, jaħdem għall-Kristu u jipprova jagħmel kull ma jista' biex il-familji tagħna iħobbu il-Kristu u għandu din l-imħabba kbira lejn Ġesu u d-dedikazzjoni u ż-żel u l-entużjażmu l għandu biex iwassal il-Kristu l-oħrajn. Jiena naħseb li din xi ħaġa li ammiraw fih kemm il-Papa Benedettu kemm il-Papa Franġisku u kellu l-qalb tiegħu tħabbat mal-qalb tal-Knisja, jiġifieri d-direzzjoni li prova jagħti lill-Knisja kienet dejjem direzzjoni skont il-qalb ta' Pietru, tal-Papa. U l-parroċċa lill-Kardinal Grech jew lil Dun Mario kif isejjaħlu Dun Mejlaq ħejjitlu ikona mdaqsa l-ġmiel tagħha biex il-preżenza tiegħu tibqa' tagħti l-ħajja lill-parroċċa. Hawnhekk fejn il-Kardinal Grech għex u trabba. Ħadna l-okkażjoni li għamilna ritratt tiegħu ta' kardinal li biex jeraq li isebbaħ is-sagristija tal-parroċċa tagħna. U minn Kerċem ser nagħmlu waqfa qasira riklami u kif niġu lura ser nitkellmu ma' ħbieb u familjari tal-Eminenza Monsignor Mario Grech u wkoll ser nistaqsu mistoqsijiet dwar ir-realtà preżenti tal-ħajja u anke l-mod ta' kif qed tiżviluppa s-soċjetà Maltija u Awġija. Dalwaqt magħkom. Computational thinking huwa mod ta' kif naħsbu loġikament, norganizzaw u naqsmu l-informazzjoni biex naslu għal soluzzjonijiet iktar effiċenti. Lura mir-riklami u llum propju qegħdin nagħmlu programm speċjali mill-Gżira Awġija nsegwu il-passi ta' Monsignor Mario Grech u dak kollu li għadda minnu f'dan l-aħħar ġimgħat u dak li jrid jersaq għalih issa il qudiem. Il-ħsieb tagħna ta' dan il-programm huwa li niltaqgħu magħkom l-Awġin li segwu wkoll il-programm u naraw x'inhuma l-ħsibijiet tagħkom f'dan ir-rigward u għalhekk il-programm jismu Popolin. U propju tkellimna ma' ħut mill-ġirien kif ukoll familjari ta' Monsignor Grech. Naraw. Din il-familja żgħara, familja kerċmija bħall-oħrajn, jew kważi, għax joqogħdu bib ma' residenza tal-Kardinal Awċi Mario Grech. Min jaf x'bokka għandhom bil-ġar tagħhom. Jiena noqgħod ma' ġenb il-Kardinal, għax illum Kardinal, l-Isqof Mario Grech. Aħna niġu second cousins u trabbajna ma' xulxin. Dejjem nilabu ma' xulxin ta' tfal li konna. Meta kien tfal, kienna dieħlin u ħerġin ma' xulxin, għax hawnhekk jien ommi kienet toqgħod u bħalma qiegħda ngħidlek aħna biċċa waħda konna dieħlin u ħerġin għand xulxin. Faċċata 4 etieb l-isfel toqgħod il-familja Mizzi. Edna kelma ma' Paul Mizzi li l-Kardinal Grech ilu jafu mindu 2 kienu għadhom ħallib ommhom fi snienhom. Trabbew flimkien, kienu qishom id-di u d-do. Aħna ġirien, it-tfal konna dakinhar kulħadd jilagħbu fit-triq mhux bħallhom jiġifieri. Trabbejna flimkien, fil-fatt aħna daqs insew, xi 3 xhur ikbar minni Dun Mario. Trabbejna flimkien, konna morru l-iskola ta' Sorijiet flimkien, mbagħad primarja. Mbagħad ħadna batin it-tnejn. Hemm xi dubju li l-konċistorju rawh mill-bidu sal-aħħar? Jiena kont hawn ippreparata li se narah għax jien xtaqt li kont hemmhekk, imma ċ-ċirkostanzi mhux daqshekk li dan.
Konna hawnhekk jiena u l-familja, preparati li narawh, ħadd ħafna pjaċir. L-ewwel aħbar ħadnija smajt il-Papa jgħid jiena kombinazzjoni konna qegħdin għax nħobbu naraw nkunu waħda niklu ma' stemmen, jiġifieri. U ċempilt il-ħoħ, kien engage, imbagħad ċirġaj ċempilt biex nikkonferma imbagħad daqajna mota kienu l-kwarta qisu. Mbagħad batlu message. Jemmnu li l-Kardinal Grek irnexxa għax għandu umiltà u altruiżmu biex ibih. Darba kien hemm wieħed saċerdot u l-papa tiegħu nisimgħu jirrakkuntah. Kien intaqa' miegħu u qalu da t-tifel qatt irid ikun xi ħaġa. Kien tifel dejjem miġbur id-dar, jgħin l-ommu wkoll għax hu l-kbir fost 4 oħwa. Tifel ta' rispett ħafna. Jiena li trabbajna ma' xulxejn konna dejjem hawn qatt ma rajna għajn ħażina fih. Minn meta konna batin il-bniedem dakinhar ma tindunax imma wara tgħid tinduna li l-bniedem ikun inklinata għal dik il-ħaġa, fimtax? Kien dejjem qed ngħidlek dejjem assidu dejjem jattendi għal funzjonijiet. Jiena kon dejjem hemm għax missieri kien San Kristan u konna dejjem il-Knisja kien dejjem jgħin. Niftakru pereżempju meta konna batini kbar għamel xi żmien jieħu ħsieb il-kor u kien iddoq xi naqra l-organi wkoll. Imbagħad daħal is-seminarju kien xorta jiġi fil-weekends jagħti s-servizz tiegħu. Niftakar tajjeb ħafna l-ewwel qudiesa kien għamilha sena qabel iċ-ċentinarju jiġifieri fl-84 għaliex is-sena ta' wara kellna ċ-ċentinarju tal-inkoronazzjoni tal-Madonna. Mxejna pass miegħu hekk, imma kien dejjem anke bħala saċerdot kien jiffrekwenta għalkemm kien bniedem saċerdot impenjattiv ħafna fid-dijoċesi anke Malta, kien jgħin fis-Santwarju ta' Pinu. Però kien il-Knisja kien iħobba, kien jattendi għal funzjonijiet, nhar ta' Ħadd kien iqaddes dejjem, ġeneralment kienet tkun qudiesa ta' 8. U kien jgħin ħafna anke lill-kappillan fejn ikollu bżonn kien jgħinu ħafna, kien bniedem u li joffri l-għajnuna hu stess. Kardinal Grek, lil kerċmin tinsihomx issa, is-Sur Mizzi għandu messaġġ għalik. Issa it-talb importanti ħafna, għandu biċċa xogħol kbira u żgur li mhux se jinsina. Messaġġ għandi wieħed imma sigriet irid ngħidu lilu personali. Messaġġ jiena ċerti jiġifieri messaġġ ħajkun għal xejn kważi imma jibqa' dak li jew jiena down to earth jiġifieri perswas minn daqshekk, perswas u iċ-ċans li jkollu ngħidlu jiġi jgħaddi Kommenti ħelbin, kommenti sbieħ li juru wkoll natural uman ta' kull individwu. Kif taħseb li ser ikun l-iżvilupp soċjali, emozjonali, psikoloġiku tal-poplu dinji, ovvjament anke partikolarment dak Malti, wara din il-burraxka, inna 9 xhur fuqhom issa għaddejjin u min jaf x'għad fadal. Jien ma rridx inkun profeta tad-dlam, tajjeb, nemmen ħafna li qed nitkellem għan nistana tajjeb, li n-nistana ħawtiela u allura kapaċi iqumu għas-sitwazzjoni, però smajt u qrajt min jitkellem dwar dik li jgħidula id-depressjoni ekonomika. U ġifieri min jitlef ix-xogħol ifisser li ħajkonna faqar ġdejt. Barra il-faqar finanzjarju hemm dak li semmejt int ukoll lejja mentali tajjeb. Min ħajakkumpanja lil dawn in-nies? Jiena rrid nittama li l-Knisja tkun bħal dejjem għax għandna storja għal grazzja tal-Alla sabiħa ħafna f'dan ir-rigward, inkunu qrib il-bniedem u ngħinuh jerfa' il-pejs tiegħu. Dan huwa ħabib tiegħek viċin ħafna tiegħek li waqt li konna qed nippreparaw dan il-programm għalludna dwaru u li xtaq ukoll jgħaddi ħsieb u messaġġ waqt dan il-programm. Ejja naraw.
Ovvjament għalija huwa t-tieni missier. Jiġifieri jakkumpanjani b'mod spiritwali ukoll jiġifieri nieħu gost pereżempju nbidlu ftit messaġġi fuq WhatsApp fuq Ġesu, nitkellmu biss fuq Ġesu. Hekk ikun vera mument sabiħ. Jaqsam miex xi kun qed jaqra, u mbagħad immur nfittex ngħid ħanaqra aktar fuq dak li jkun għalli u semmili. Dan il-bniedem iġġalek tħossok komdu ħafna miegħu fil-preżenza tiegħu u jħossok komdu li titkellem miegħu fuq dak li trid int. Kien jaffaxxinani l-fatt pereżempju meta konna nitkellmu fuq il-viżjoni ta' knisja tiegħu. Kien jgħid li isma' jiena rrid knisja inklusiva. Però fil-prattika kien irida inklusiva u ħanejdlek għalfejn. Koppja ortodossa li kienet ħabiba tiegħi u li kienet taf li jien viċin tal-Isqof Mario Grech, darba kienu qalu li min jaf li kieku tkellmu daqsxejn u tara jekk isibilni xi post fejn aħna l-Ortodossi hawnhekk il-komunità Ortodossa f'Għawdex jitolbu. Ikonna post fejn nitolbu. Ħojjiena ntellaw il-nizzel u konna għaddejn passiġġata la dira ta' Sarraflu qed illum ngħidielu. U għetlu Eccellenza, għetlu hekk għetlu x'taħseb fuqha. Għalli issa stess, għalli nċemplulhom, għalli rrid niltaqa' magħhom il-ġimgħa d-dieħla, għalli nipprovdulhom dan il-post. Tkun qedlu xi ħaġa u jċempillek hekk all of a sudden, ma tkunx taf li ħajċempillek jgħidlek isma' kont kellemni fuq dik il-ħaġa, hemmhekk kollu sew imxejtu. Jien kont imur il-qudiesa fil-ħal tagħna, fil-parroċċja tagħna ta' Kerċen. Kont imur il-qudiesa ta' 8 u kont nara l-Eldu Mario dak nhar kien għadu laqqasu kappillan. Kienet għaddes din il-qudiesa u kont tħoss li din il-qudiesa hekk hemm xi ħaġa differenti. Nista' ngħid li blajnuna ta' din il-qudiesa fija nibbet, forsi mingħajr laqqas huma jaf illum. Dik li mħabba lejn l-Ewkaristija, lejn Ġesu, parti li jekk konna proud hekk, naħseb kulħadd l-awċin kollha u anke l-poplu Malti huwa kollu gburi b'dan il-mument. Naħseb narawha bħal iktar minn għajnejn tal-fidi, din hija sejħa kif sejħilha huwa stess. Hija sejħa li ġejja minn fuq li issa għandu din il-missjoni hekk kbira kemm fil-kariga ta' prosegretarju tal-isfijiet, tas-sinodu tal-isfijiet u issa iktar u aktar biex ikun wieħed mill-aktar nies viċini ta' Papa Franġisku. Mario Grech fil-dawn l-14 sena inħoss li għamel bidla, il-bidla l-għamel minn fentela għalfejn u llum għamel bidla kbira u b'din il-bidla irnexxielu jiġbed ħafna nies mhux lejn il-Knisja ta' per se, però lejn Kristu nnifsu. Jiġifieri l-omeliji li jagħmel, il-kidbiet tiegħu. Jien kont nitpaxxa naqra il-messaġġi tiegħu li huwa jikteb. Imbagħad barra minn hekk naħseb sentejn ilu ressaq ħafna nies ukoll lejn il-Madonna. Ovvjament id-distanza għan missjaw dawk il-mixjiet, pereżempju dik id-daqsxejn li mmorna ħadna drink, xi kultant konna morru nieħdu innaf birra flimkien, dawk għan missjawhom ovvja ma nafu li huwa msejjaħ għal xi ħaġa akbar, il-Bambini Birku. U minn hawn nixtiequ nirringrazzjaw il dawk li joġobhom anke jiltaqgħu magħna sabiex stajna ntellaw dan il-programm. Kważi wasalna fl-aħħar tal-edizzjoni tal-lum tal-programm Popolin. L-aħħar ftit jien ġieri smajt il-kontribuzzjoni tiegħek fuq programmi tar-radju, rajtu wkoll anke kitbiet tiegħek. Qatt ma ddejjaq tkun proattiv f'ċertu ħsibijiet. X'temmen li għandu jkun il-ħsieb llum ta' min qed jarana qed jismana meta nħarsu l-qoddim lejn il-ħajja bl-isfidi li qegħdin niltaqgħu magħha llum il-ġurnata? Jien naħseb illi l-istorja tagħna tiġdilna illi għaddejna kemm għaddejna minn diffikultajiet mhux biss fuq livell nazzjonali, imma diffikultajiet personali u familjari, imma għal grazzja talla il-Maltin u l-Awċejn għandhom xi ħaġa fil-karattru tagħhom illi tgħinhom jerġgħu qumu. Tajjeb, għaddejjin minn żmien li mhux biss minħabba l-pandemija għal ħafna raġunijiet illi wieħed jista' jaqta' qalbu, tajjeb. Imma jien nagħmlilhom kuraġġ, ħalli jibqgħu jittamaw, tajjeb. Fid-diskors li għamilt fil-Kunċistorju hekk spiċċajt ma nħallu l-ħadd jisir ilna it-tama, tajjeb. Għaliex it-tama hija motor illi tenna ngħaddu minn fuq il-mewġ tal-ħajja.
Allura x'taħseb li l-akbar teddida soċjali li qed niltaqgħu magħha llum il-ġurnata? Jew jiltaqgħu magħha il-familji biex naħduh f'dak il-kuntest? Jien naħseb li żewġ affarijiet jekk tippermetti li waħda inħoss li rridu nkunu ftit iktar riflessivi fis-sens li nkunu iktar nies li naħsbu. Tajjeb, għandna l-abilità għaliex nerġa' ngħid l-istorja tagħna tiġdilna li f'pajjiżna kellna nies ta' ħsieb u ħsieb avvanzat. Imma llum tant aħna ibbombardjati, tant ma nies silenzju skiet illi nibża li din il-kapaċità qiegħda tiftaqar. Jekk il-bniedem jinża jew jisirqulu l-ħsieb tiegħu, allura m'hemmx għamla għar ta' skevitu. Imbagħad it-tieni punt jien naħseb illi u konvint minnha illi l-bniedem għandu għaċċa għal Alla. U x'qegħdin f'din il-Knisja ta' St. Westijn. By the way, dan salib li tawni il-Patrijiet Agustinjani u ġewwa fih għandi relikwa ta' St. Westijn, ġifieri nozza ħafna. Nozzu wkoll il-merħba li tawna aħna ġvera ħadu kuxenzja bina. St. Westijn kien jgħid il-qalb tal-bniedem ma tistrieħx jekk mhux fejk u Alla. Dan mhux diskors kattoliku, mhux diskors reliġjuż qed nagħmel, huwa diskors purament uman. Il-qalb tal-bniedem tistrieħ biss jekk jirnexxielha tiskopri il-preżenza ta' Alla. U jien nemmen li n-nies tagħna forsi m'għadhomx imorru knisja daqs qabel, forsi il-ħajja tas-sagramenti qiegħda tmajna. Però nemmen li fil-fond tal-qalb tal-ġens tagħna hemm din ix-xewqa għal Alla. Anke meta jiġru wara affarijiet materjali. Għax jien jiġrili, kif naħseb jiġri kulħadd, illi niġru wara xi ħaġa li naħsbu li ħadd imlilna qalbna, imbagħad ngħid ara x'għamilt, ara kemm ħlejt żmien, ara kemm ħlejt enerġija. Imma jekk imbagħad niskopru lil dak Alla li dwaru jkellimna Ġesu Kristu, mhux biss il-qalb tagħna tkun f'postna, imma il-ġejt li għandna jitkattar qatih. Fl-irwolijiet il-ġodda li għandek, li kieku tista' tibdel xi ħaġa jew li taħdem biex timbotta li tinbidel xi ħaġa fil-kuntest tal-Knisja xi tkun? Ħanejdlek, qabel tlaqt l-Ruma l-isqof tiegħi, l-isqof tewma, għalli mar għalli inti ħatkun il-kustodju tal-unità. Ma nafx minn fejn ġaba jien. Immekkej, ġifieri jiena l-missjoni tiegħi illi nipprova li jkun hemm l-unità fil-Knisja. Speċjalment meta din kienu il-rapport tiegħi mal-isqifijiet tad-dinja ħalli nkunu għalinija flimkien u nimxu t-triq flimkien. Jien nixtieq ħafna naħdem għall-għaqda u dan li nawgura fuq issa aspett iktar ċkejken imma lokali, nazzjonali, illi ikunaw iktar għaqda bejnietna. Għax fejn hemm l-għaqda hemm is-saħħa. Eminenza, kien ta' pjaċir tagħna li nqattaw dal-ftit ħin flimkien u li niltaqgħu miegħek u mal-kumplament ta' dawk viċin tiegħek fil-Gżira Awċija. Grazzi lilkom li naqattu magħna għal edizzjoni oħra tal-programm Popolin. Mill-ġdid nerġgħu nkunu magħkom għada. Għada il-festa tal-Kunċizzjoni, normalment il-Bormliżi jiċċelebrawha bil-kbir, sintendi din is-sena b'limitazzjonijiet kbar. Però aħna wkoll ser nkunu din niltaqgħu mal-Bormliżi iżda mhux biss għaliex ser nkunu din nitkellmu dwar il-festi. Ġejjin minn sena mingħajr ċelebrazzjonijiet tal-festi fil-bliet u l-irħula tagħna u dan kif ser ikun qed jimpatta lil laqdiet soċjali, mużikali u pirotekniċi f'pajjiżna. Għal għada fis-sena.